Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Ġili qomtu fodwa sajfija, ftaħtu t-tieqa u qattu ftit attenti għal ħsejjes li hemm barra. X'tib ta' ħsejjes differenti hemm barra tfal? Hemm il-karozzi, forsi xi tpaqpi għal hemm hawn. Forsi jkun għaddej il-ġar ta' ħdejkom jagħmel xi qadjiet u l-kelb tiegħu jistennih fil-gallerija. Imma hemm xi ħsejjes partikolari li nisimgħuhom ħafna fi żmien sabiħ tas-sajf. Nassoċjawhom mal-festi. Tafu għal xiex qed ngħid tfal? Ħantikom idea. Il-laħwa dawk il-murtali tal-festa. Normalment fil-ġranet tas-sajf nisimgħuhom kull jum għax żmien is-sajf huwa l-perjodu tal-festi tar-raħal. U hemm ħoss ieħor sabiħ li nisimgħu fi żmien il-festa. Ħarsu lejn il-koppla l-kbira tal-Knisja ta' Warajja. Qed taraw x'hemm tfal? Preċiż taħta hemm il-kampnar. Hemmhekk hemm il-qniepen. Meta tkun ġejja l-festa tar-raħal, il-qniepen tal-Knisja idoqqu b'ferħ kbir. Il-qampina tagħmel ħoss kbir. Xi ħaġek. Il-qampina hija magħmula minn metall tqil ħafna u ma tistax iddoq waħedha. Biex il-qampina ddoqq irid ikun hemm xi ħadd jiġbed il-ħabel tagħha jew inkella jkollha magni speċjali illi jdawruha. Zizi u Kika għadhom reqdin. Għadu kmieni ħafna. La safar qed ipespsu. Ix-xemx qed tiddi fuq Zizi. Id-dawl tax-xemx iqajjem il-Zizi. Qed tiftaħ għajnejha u tqum bil-mod mis-sodda. X'melodija sabiħa ġejja minn barra, x'serenità. F'daqqa waħda Zizi tisma' ħoss kbir ġej mill-bogħod. Dak x'kien? Zizi tiftakar xi ħaġa. Din mhijiex ġimgħa normali, hija l-ġimgħa tal-festa. Kemm ferħana Zizi, il-festa toġobha ħafna. Minn barra l-kamra, il-ħoss il-kbir ikompli għaddej b'saħħtu. Il-qniepen il-kbar tal-Knisja tar-Raħal qed idoqqu kollha f'daqqa għax illum jibdew iċ-ċelebrazzjonijiet tal-festa. Zizi tiddeċiedi li ser tmur sal-pjazza biex tgawdi dan iż-żmien sabiħ kif suppost. Ara qed jibdew jippreparaw id-dekorazzjonijiet ukoll. Xi pjaċir qed tieħu Zizi? Waslet il-festa ferma kull imkien. Waslet il-festa tora kollha l-wien. Tora imdawla u xi ġmiel tarmar. Tora imżejna papaljuni kbar. Isma' l-marċa dej, pa-pa-pam, pa-pa-pam, pa-pa-pam. X'banda għandna hej, pa-pa-pam, pa-pa-pam, pa-pa-pam. Waslet il-festa u xi ġmiel ta' jum. Waslet il-festa, viva il-patrun! Waslet il-festa, nifhem ferħanin. Waslet il-festa, toru mix-xawlin. Knisja imżejna, blifjen affarijiet. Murtali mlewna, dawlu l-ismewiet. Isma' marċa dej, pa-pa-pam, pa-pa-pam, pa-pa-pam. X'banda għandna hej, pa-pa-pam, pa-pa-pam, pa-pa-pam. Waslet il-festa u xi ġmiel ta' jum. Waslet il-festa, viva il-patrun!
Il-festi tradizzjonali li niċċelebraw madwar Malta u Għawdex għandhom ħafna elementi differenti tfal. Eżempju ta' dawn huma il-murtali u d-daq ta' niepen mar-raħal kollu. U tafu xemm iktar tfal. Pruvaw ħsbu ftit. Fis-sajf meta r-raħal tagħkom tiċċelebraw il-festa, xemm differenti? Forsi d-dekorazzjonijiet li nsibu fit-toroq? Iva, it-toroq tar-raħal li jkun qed jiċċelebra l-festa ikunu kollha mżejnin sbieħ b'dawn il-bnadar, imma dawn mhumiex eżatt bnadar, dawn ngħidulhom bandalori. Bħallin. Apparti il-bandalori jkun hemm qishom bnadar oħra mwaħħlin minn faċċata għall-oħra. Dawn huma pavaljuni. Dawn ikunu ddisinjati sal-aħħar dettall minn nies bravissimi. Magħhom ikun hemm ukoll ħafna dawl kulurit sabiħ. Normalment ikunu il-kuluri assoċjati ma' dik il-festa. Ħafna postijiet madwar Malta ikollhom ukoll il-lob tan-nar tal-art. Lob u nar, dawk ma jmorrux flimkien. Għandkom raġun tfal, imma dan il-lob tan-nar ikun preżentazzjoni ta' nar daqsxejn partikolari. Ara, aħjar nurikom. Kemm huma sbieħux tfal. Dan il-lob tan-nar jagħmluh nies li jiddedikaw ħafna u ħafna ħin biex jiċċaqilqu kif suppost. Imbagħad hemm ukoll ikel tradizzjonali li nsibu ħal-beħ f'kull festa, ikun hemm ħafna gabbani fit-triq ibijaw ikel tradizzjonali bħal qubbajt, kannoli, ħelwa tat-tork, imqaret u ħafna iktar. Kemm sabiħa l-festa Maltija. Din hija tradizzjoni li ilna nagħmluha ħafna żmien. Importanti li nibqgħu niċċelebraw għal ħafna iktar żmien li għadu ġej. Narakom tfal. Ciao ciao. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u